Il-ġustizzja hi bżonn fundamentali u radikali tal-bniedem li mingħajrha il-ħajja mhijiex ħajja denja tal-bniedem. Sostna dan l-Arċisqof ta' Malta Monsinjur Ċans Scicluna fl-omelija tiegħu f'qudiesa fl-okkażjoni ta' 6 xhur mill-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia fil-Knisja ta' San Franġisk fil-Belt Valletta. U qal li t-tiftixa progress materjali waħdu huwa short term u ma jweġibx l-aċċ veru tal-umanità. L-Arċisqof ikkwota mill-eżortazzjoni apostolika tal-Papa Franġisku pubblikata ġimgħa ilu fejn il-Kap tal-Knisja Kattolika tkellem dwar il-beatitudnijiet. L-Arċisqof kompla li l-ġustizzja li joffri Ġesu mhux dejjem tkun l-istess ġustizzja li joffri l-bniedem li taf tkun imtabna minn interessi u qal li l-ħajja turina kif hu verament faċli li nsibu ruħna fi xbiki tal-korruzzjoni. Xi wħud ma jridux jitqabdu għal vera ġustizzja kompla l-Arċisqof u jażlu minflok li jirkbu il-karru ta' rebbieħa. Il-ġustizzja li dwarha tkellem Ġesu hi meta nkunu ġusti fid-deċiżjonijiet. L-Arċisqof kompla li l-ġustizzja vera hi wkoll tfittxija għal ġustizzja għal min jisma' vittma ta' poteri okkulti li jridu joħonqu il-libertà tal-espressjoni. Il-qudiesa kienet segwita minn velja quddiem il-qrati tal-ġustizzja fejn dawk preżenti kienu indirizzati minn numru ta' kelliema. Fost dawn Elix Perici Karaxxone li qal l-ewwel nett u dmir ċaru qawwi ta' kull min involut fil-ħidma politika biex jaħdem mingħajr kompromess biex il-korruzzjoni u l-intriċċi u l-ħmieġ marbutin magħha ikunu miġġielda. U ħeġġeġ ukoll il-ġurnalisti biex isaħħu u jirdoppjaw l-isforzi kollha biex jiġru wara l-verità. Il-verità kollha u xejn inqas mill-verità. Elix Perici Karaxxone qal fl-aħħar nett u d-dmir ta' ċittadini li jibqgħu jinsistu fuq il-verità u li ma jaċċettawx spjegazzjonijiet li jinsultaw l-intelligenza. Min barra l-velja fil-Belt Valletta kienu organizzati wkoll velji f'Londra, Edinburgh, Brussell, Berlin, Dresden, Amsterdam u Washington. Sarattant matul il-lejl attivisti poġġew diversi banners madwar Malta biex ifakru is-6 xhur mill-assassinju ta' Daphne Caruana Galizia.